Art fħal Farruġ ġiet allokata biex tappoġġi lil Malta Dairy Products Limited fil-pjan tagħha biex tiżviluppa l-faċilità moderna għall proċessar tal-ħalib. Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali qed jalloka Art apposta sabiex fuqha timpena din il-faċilità ġdida li se tipproċessa l-ħalib lokali provdut mir-raħala Maltin u Lawċin fi prodotti varji tal-ħalib. Barra minn hekk il-Gvern qed jintrabat ukoll li jestendi l-kirja tas-sit eżistenti fil-Ħamrun sakemm il-faċilità l-ġdida tkun lesta u operattiva sabiex tiġi żgurata kontinwità fil-produzzjoni u fl-operat mingħajr interruzzjonijiet. L-investiment f'dan il-proġett imur lil hinn mill-infrastruttura u jħares lejn il-futur tas-settur u l-bdiewa Maltin u se jikkontribwixxi biex tissaħħaħ is-sigurtà tal-ikel, jiżdied il-valur tal-prodott Malti u tkompli tissaħħaħ is-sostenibilità tas-settur tal-ħalib. Il-Ministru Anton Refalo qal li dan il-proġett huwa pass kruċjali lejn settur tal-ħalib aktar modern, kompetittiv u sostenibbli li jkompli jsaħħaħ il-katina agroalimentari Maltija u jżid il-valur tal-produzzjoni lokali. Dan huwa importanti mhux biss biex inkomplu l-qoddim il-produzzjoni ta' ħalib frisk imma wkoll sabiex nħarsu s-sigurtà tal-ikel u nagħmlu da settur iktar reżiljenti u sostenibbli. Il-kap eżekuttiv tal-Koperattiva Produtturi tal-Ħalib Filip Aġus qal li l-għan ewlieni tal-koperattiva huwa li taħdem biex issostni l-iżvilupp tas-settur tal-ħalib Malti u biex tappoġġja l-għajxien tar-raħala Maltin u Għawċin. Inħossu li din l-opportunità hija tajba sabiex il-KPH flimkien mal-Malta Dairy Products ikomplu jaħdmu fuq il-pass li jmiss ħalli nkomplu insostnu l-iżvilupp ta' dan is-settur daqshekk importanti għall-pajjiż.